Hekk kif il-prezzijiet qed ikomplu dejjem jolew u l-poplu qed ibati biex ilaħħaq magħhom, din is-sitwazzjoni ġiet diskritta mill-Malta Today bħala il-Grinch tal-miliet li qed jafas fuq il-familji. Survey riċenti li ġie ppubblikat minn din il-gazzetta wera kif 41% tan-nies se jkunu qed jonfqu inqas flus fuq ir-rigali tal-miliet u skont dan is-survey il-pjaga tal-għoli tal-ħajja qed tinħass l-aktar minn dawk li għandhom dħul ta' inqas minn 2000 euro fix-xahar. Apparti minn hekk meta l-partiċipanti ta' dan l-istħarriġ wieġbu l-mistoqsija sabiex jikkumparaw il-budget tagħhom tar-rigali għal din is-sena ma' dak tas-sena li għaddiet, 4 minn kull 10 qalu li se jonfqu anqas, dan fil-waqt li 9% biss qalu li se jonfqu l-istess ammont iżda se jnaqsu l-infiq tagħhom f'affarijiet oħrajn. Fuq livell reġjonali dawk li qalu li se jonfqu inqas fuq rigali kienu dawk li jgħixu fin-naħa ta' fuq tal-port, żona li tinkludi bliet prinċipali bħal Ħarqormi, Birkirkara kif ukoll ta' Sliema u li ammontaw għal 49%. Min-naħa l-oħra 9% tal-parteċipanti qalu se jnaqsu l-infiq tagħhom fl-ikla tradizzjonali tal-miliet. Hawnhekk kienet li dan hu indikazzjoni li dan l-avveniment tant huwa importanti li n-nies lesti li jagħmlu minn kollox sabiex ikunu jistgħu jiċċelebrawh bħas-soltu. Iżda bil-prezzijiet dejjem qed jisplodu l fuq dawk li qed jippjanaw li jonfqu l-istess budget, xorta mhux se jkunu jistgħu jixtru ikel daqs is-soltu. Intant kollox qed jindika li l-familji Maltin mistennija jkomplu jħabtu wiċċhom mal-kriżi tal-għoli tal-ħajja anke matul is-sena li ġejja. Dan kien konfermat mill-aħħar tbassir tal-Kummissjoni Ewropea illi qed tipproġetta li r-rata tal-inflazzjoni lokali se tibqa' għolja b'mod sinifikanti. Id-tbassir ekonomiku Ewropew tal-ħarifa qed jipproġetta li r-rata tal-inflazzjoni se tkun 3.3% is-sena d-dieħla u tinżel marġinalment għal 3.1% fl-2025. Dan meta l-medja tal-Unjoni Ewropea imbassar li tkun ta' 3.5% u 2.4% rispettivament.